It-tweġiba tal-Labour għal proposti tal-Partit Nazzjonalista fil-qasam tal-enerġija kienet fjakka daqskemm kienet prevedibbli. Sostna dan id-deputat nazzjonalista u kelliem għall-enerġija Ryan Kallus meta ndirizza attività politika fir-Raba' Għawdex. Huwa elenka l-proġetti kapitali u l-miżuri fl-immedjat li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista fil-qasam tal-enerġija bilan li l-poplu jkollu aktar flus fil-but u arja iktar nadifa. U qal li ħadd ma jemmen li l-Labour verament jinteressah dwar in-nefqa ta' proġett fid-dawl ta' rapport tal-Awditur Ġenerali li wara kif l-Ena Malta kellha tħallas 10 miljun euro aktar f'6 xhur biss għaliex il-Gvern u l-Ministru Konrad Mizzi rabtuha li tixtri elettriku mill-aktar sors għoli, il-Power Station ta' Electrogas, minflok l-Interconnector li jipprovdi elettriku brata ferm orħos. U l-Awditur Ġenerali sab illi fuq perjodu ta' 6 xhur biss, ħallasna 10 miljun euro iktar għaliex konna marbutin li nixu mill-Electrogas meta l-Interconnector kien available, kien irħas, però ma stajniex nixu minnu. U allura dawn inkwetati mill-aspett finanzjarju tal-istrateġija tagħna. Barra minn hekk kompla Ryan Kallus il-miżuri fl-immedjat li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista, il-wieda ta' prezz minimu għal min investa fil-pannelli, tariffa orħos matul il-lejl l-ċarġjar ta' vetturi elettriċi u riforma dwar kif jinħadmu l-kontijiet ta' dawlu l-ilma jiswew ferm inqas minn kemm ġeluna nħallsu aktar meta rabtuna nixtru elettriku mingħand l-Electrogas. Ryan Kallus tkellem ukoll dwar il-proposta tal-enerġija mir-riħ u kif issa il-Labour biddel ir-rotta u sar favur din il-forma ta' enerġija. U sostna dan ifisser li l-Partit Nazzjonalista verament qed imexxi l-aġenda tad-diskussjoni politika. Naqraw fil-gazzetti il-lissa f'daqqa waħda l-Gvern Laburista favur l-enerġija mir-riħ fuq il-baħar. Din hija ironija kbira għaliex daqqa waħda l-enerġija mir-riħ mill-baħar saret toġobhom. U allura vera l-Partit Nazzjonalista għadu mhux mexxej ta' dal-pajjiż, però ħbib tiegħi sirna mexxejja tad-diskussjoni politika fil-pajjiż. Aħna qegħdin nissettjaw l-aġenda politika ta' pajjiżna. U tkellem ukoll dwar il-proposta tal-Partit Nazzjonalista li Malta tapplika għal fondi Ewropej sabiex tinvesti f'pipeline tal-gass naturali li ma' żmien jista' jitħaddem ukoll bl-idroġenu. Ryan Kallus qal li l-Gvern ta' Robert Abela tellef lil pajjiżna 400 miljun euro minn fondi Ewropej għal dan il-proġett għaliex m'għandunax li l-politika Ewropea ili kull pajjiż jimxi lejn ekonomija li tkun carbon neutral u b'inkompetenza kbira resqu applikazzjoni għal pipeline tal-gass naturali biss. Illum hemm tama ġdida għal pajjiżna u din it-tama qed joffri għall Partit Nazzjonalista bit-tmexxija ta' Bernard Grech temm Ryan Kallus.